F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Mlej, ningrazzjawk li tina opportunità kultant li nfetħu għal-kelma li inti tibat fil-ħajja tagħna. Hija l-kelma li toħloq hekk preżentata fil-kelma tiegħek stess. Hija l-kelma li iġġedded. Hija l-kelma li tmiss il-ħajja tagħna, il-qalb tagħna. U kol hija l-kelma tiegħek li teħlisna. Għalhekk waqt li ningrazzjawk li ħajtina dan iċ-ċans li għal dawn 30 nkunu flimkien nisimgħu kelma partikolari. Nitolbok tiftilna l-qalb tagħna mulej, tiftilna widnejna għall-kelma tiegħek. Għamel aħna nisimgħu dak li int qed tpoġġi fina. Amen. Grazzi. Tajjeb, palma forsi fimtu mill-poster stess aw mill-mod kif preżentat, se nagħmlu mixja partikolari ma' Ġwanni l-Evanġelista. San Ġwan ftit jidħol hekk interessanti jew b'mod stramp forsi ngħid. Aħna għandna 3 snin li jiġġeddu kull sena jkollna sena A, B u C. Kull sena hija attribwita lil 3 evanġelisti l-oħra li jixbħu ħafna l-xulxin. Imma San Ġwan m'għandux sena għalih. Jidħol l-embulaw f'ħafna postijiet, naqraw ħafna minnu ma naqrawx kollu matul is-sena jew matul it-3 snin, imma huwa evanġelu partikolari. Naħseb li fil-fatt jiena qatt m'għamilt eżerċizzi marbutin mal-Evanġelu ta' San Ġwan. Naħseb dan huwa l-ewwel darba li qiegħed nitkellem eżattament fuq l-Evanġelu nnifsu partikolari. Għandna 3 darbit biss, so timmaġinawx li ħammis il-Evanġelu kollu, anzi, assolutament se nsemmiż biss 3 partijiet żgħar. Però qed nagħmel introduzzjoni żgħira llum hekk ġejna nisimgħu. Ma nafx ġejtu nisimgħu, ħanka poġġija fuqi, ġejna nisimgħu. U biex tisma' sew, trid tagħmel ħaġa waħda importanti ħafna. U din hija li inti tiġi u tċedi l-armi. Jużaw fil-gwerra ngħidu, bħalissa gwerra għaddejja, forsi xi darba iċedu l-armi. Int illum il-lejla hawnhekk ċedi l-armi. Għandna ħafna armi hawn fuq. Għandna ħafna armi li nużawhom biex nikkumbattu r-raġunar, nikkumbattu l-kelma li tiġi, kultant nikkumbattu anke l-ħajja, nirrifjutaw ħafna affarijiet li jiġru fil-ħajja tagħna. Il-lejla nixtieq ngħidilkom ifqu ikkumbattu. Ifqu kkumbattu ejjew isimgħu. Mhux lili, għax anke jien ġej nisma'. Mhux lili, imma din il-kelma ta' Alla illi se taslilna fuq dan il-livell. Il-problemi tal-ħajja se jibqgħu hemm anke wara t-tok tal-lejla. So ma ġejtux issolvu il-problemi. Se jibqgħu hemm, però għalissa għal din il-ftit ħin li ħankunu hawnhekk il-lejla jekk nixxilkom ħalluhom ftit barra dawn ir-realtajiet, dawn il-problemi, ħalli nkunu lesti li nirċievu biss. Irċievi biss. Mhux irċievi bla ma tirraġuna. Jien gost kultant wara tok jibgħat li xi ħadd u jgħid isma' x'inti għattek u ġieli nargumentaw ftit. Min qed jitħaq għax jagħmilha. Mhux ħanaqsam magħkom pariri sbieħ, mhux dak l-iskop, jew pariri tajbin, le. Se naqsam magħkom il-kelma ta' Alla, jiġifieri x'qal Alla lill-umanità. Tittoħodha fuq dan il-livell din il-kelma. Il-problema hi li ħafna drabi aħna ma naqrawix fil-font. Meta l-kelma tal-Alla, l-Vanġeli jew Bibja ġiet fidejna bil-Malti, il-Knisja damet ħafna biex iċċedi illi titraduċi fil-vernikular, jgħidulu, fil-lingwa tal-post. Damet ħafna biex iċċediet. U allura
għaliex ma ċedietx mal-ewwel kien jinqara biss u jiġi spjegat kull darba. Jinqara u jiġi spjegat. Kultant l-assisi ma kellhomx preparazzjoni tajba għall-ispjegazzjoni, imma dina kelma li tidħol fiha fil-profond tagħha, mhux taqra smajt l-istorja, illum ħanajdilkom storja li ħatafuha. Smajt l-istorja u ħatajduli, nafa ta' kemm nurid tfal l-iskola. Nafa. Tafa li għadha tħarbatni l-istorja, li għadha tkellimni fuq livell differenti, li kull darba illi naqra tgħid li xi ħaġa kompletament differenti mid-darba ta' qabel. So, mhix kwistjoni li l-istorja tafa meta tismaħħa irrakkuntata. Li nħobb nagħmel jiena kultant anke fl-omeliji tiegħi inkun ħafna aktar jew xi ftit jew wisq tkun eżeġeżi spiritwali, mhux eżeġeżi biss, ma eżeġeżi spiritwali li tfisser meta ħanaqraw irridu nippruvaw nifhmu min kiteb mela da 3 ijiem San Ġwan. San Ġwan x'qed jgħid? Ma kitbux għal dak iż-żmien biss, kitbu għalhekk hija ispirata, kitbu għaż-żminijiet kollha. Miktub fi żmien partikolari b'realtajiet konkreti imma għal kull żmien. Allura rridu naqrawha b'mod differenti milli naqraw il-gazzetta. Il-gazzetta hija x'qed jiġri llum jew il-bieraħ l-iktar. Imma din mhix xi ħaġa li ġrat 2000 sen ilu, di xi ħaġa li qed tiġri fik issa. Allura tittara fuq livell differenti. U f'dak li qed naqraw, hemm ċerta dettalji illi mhumiex miktuba biex ir-rakkont ikun naqra isbaħ daw id-dettalji, imma xi dettalji kultant huma tant importanti illi ibidlu kompletament is-sens kollu tar-rakkont. 4 Evanġeli hemm stejjer qegħdin 6 darbiet irrakkuntati. U 6 darbiet differenti, b'dettalji differenti, postijiet differenti, nies differenti, numri differenti. U dawn id-dettalji huma dak li jagħmlu dan ir-rakkont propju differenti u partikolari. Il-messaġġ titfittxu hemmhekk kważi. Ma tfittxux fl-istorja, imma f'dawn id-dettalji partikolari. U dan hu dak li ta' 3 ijiem nixtieq magħkom hekk infittex u nara dawn l-affarijiet partikolari. Hemm 3 Vanġeli għedna li nkitbu qabel il-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ewwel ma kiteb kien ta' Marku li għandna f'idejna l-iktar antikwa ta' Marku. Imbagħad it-tnejn l-oħra Mattew u Luqa qabdu l-Vanġelu ta' Marku li kien ġiġa f'idejhom. U qabduhom u żiedu magħhom u rrakkuntaw u ġebdu lem u poġġew oħrajn, affarijiet oħrajn ġodda, imma dawn huwa li jagħmlu dan. San Ġwan kiteb ħafna wara. U allura ħadu for granted li inti taf ġad 3 Vanġeli. Allura ma rridx jirrepeti dak illi kien hemm, rrid jippreżenta tagħlim partikolari marbut ma' jew xi rakkonti li nisimgħuhom fl-oħrajn, jew rakkonti jew preżentazzjoni differenti b'qawwa differenti għal kollox. Kieku kellna l-Vanġelu ta' San Ġwan, da xi introduzzjoni llum tajjeb, kieku kellna l-Vanġelu ta' San Ġwan biss, Kieku konna ħafna affarijiet nieqsa. Kieku qasel missierna ma kien ikollna. Għax mhix qiegħda hemmhekk fil-Vanġelu. Kieku ma nafux ġara eżatt fl-aħħar ċena. Għax bħalma ħanraw nhar il-ħamis, kull ma jagħmel ħassil tar-riġlej, ma jagħmel ebda ċena, fiċ-ċena ma jagħmel ebda rakkont tal-Awkaristija innifisha. Kieku m'għandniex ħafna mill-mirakli li għandna. Kieku qasel l-isem tal-Madonna ma nafu? Għax dejjem sejħilha mara? Xejn. So, hemm din ir-realtà ħafna u ħafna differenti. Allura il-Vanġelu ta' San Ġwan jħodna mal-ewwel fuq ħsieb verament u simboli illi jitilgħu mal-ewwel il fuq. Ma nafx tafux, hawnhekk kienu 4 simboli hawnhekk, naħħejnihom is-sena l-oħra. Huma simbolu tal-4 Evanġelisti. Kif jibda l-Vanġelu, jingħata simbolu partikolari lil kull Evanġelista. Il-Vanġelu ta' San Ġwan, is-simbolu tiegħu huwa l-ajkla. Għaliex mal-ewwel jħodna l-prologu ta' San Ġwan,
Fil-bidu kienet il-verb, u l-verb kien ma' Alla, u l-verb kien Alla. L-Alla u li tfana ximkien differenti. Jekk ma tolix ma' San Ġwan, jekk ma tmux fuq il-livell ta' San Ġwan, ma tifhimx ħafna mill-affarijiet ta' San Ġwan. U jiena ħafna nies jgħiduli joġobni ta' ma tqil, diffiċli, jajjini meta niġi biex naqrah. Ħan nippreżenta storja li tafuha tajjeb ħafna. Imma li hija ħafna importanti għax hi fil-bidu tal-Vanġelu u tatina direzzjoni għal kumplament tal-Vanġelu. Il-Vanġelu ta' Ġwanni għandu biss 7 sinjali. Il-kelma miraklu ma teżistix. Jisejħilhom biss sinjali. L-ewwel sinjal huwa l-iktar sinjar illi jippreżentalna xi ħaġa vera partikolari li l-kumplament tal-Vanġelu trid tifhmu wara li tifhem dan l-ewwel sinjal. Allura ma stajtx ma nippreżentax dan is-sinjal li huwa kif tafu u tafu sew is-sinjal tat-tiċ ta' Kana. Imma se joħodna fuq livell ħafna differenti. Jiena li rrid huwa li nipprova nara bl-għajnejn ta' Ġwanni. Għalfejn ivvinta storja bħal di Ġwanni? Notajtux qed ngħid. All right? Nafx qed ngħid. Għalfejn ivvinta storja bħal din Ġwanni? Għaliex rid joħodna x'imkien ieħor. Ħafna importanti. Qabel it-tiċ ta' Kana kull ma hemm San Ġwan il-Battista li jippreżenta l-Ġesu jagħmdu u mbagħad hemm ukoll is-sejħa tad-dixxipli. U wara dan insibu propju din l-istorja li tafuha. Illum ħanaqra, mhux dejjem ħanibda naqrom, imma illum ħanaqra għaliex hemm dawn id-dettalji li nixtieqx li terġgħu titilfuhom. Imbagħad fit-tielet jum San Ġwan hemm 7 jum biss. 6 jiem u l-ġurnata tal-qawmien. Daqshekk kull ma fih. Il-Vanġelu ta' San Ġwan fih 7 ijiem biss. Daqshekk. U 7 sinjali biss. Daqshekk kull ma fih. Twil, fih ħafna, diskorsi twal, imma hekk kull ma fih. Fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilija. U Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu u billi ma kienx fadal iżjed inbithom, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek, mara. Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet il-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. U Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma mibdud fl-imbit. U billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-imbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom, iġibu dak li hu anqas tajjeb. Imma int ħallejt l-imbit it-tajjeb, int l-imbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għal Ġesu kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali u wera l-glorja tiegħu. Nafuha din l-istorja. Imma ħanoħodkom x'imkien ieħor magħha, differenti ħafna. Ħafna drabi nissimplifikawha anke b'mod spiritwali, nissimplifikawha u ngħidu biss din l-istorja tagħha x'ġara, biddel l-ilma f'inbit u hemmnu fih. Wow. Sabiħa, qawwija, mela le, tajjeb. Ma daqshekk sempliċi di rakkont qed tirrakkonta li Ġesu jaf jagħmel maġija tajba, għax di maġija, da mhux fejqan, maġija, xejn iktar f'maġija, hekk qed jipprova iwassilna San Ġwan. Dak l-iskop illi poġġilna din l-istorja sejħilha sinjal. Hemm sinjal partikolari. Li hu żgur huwa Ġesu kien qiegħed ftieġ preżentat illi qiegħed
qed jieħu sehem f'tieġ, it-tieġ kien jieħu 7 ijiem. Ki ġurnata hemm u tittiġ fil-għaxija bħawa hawnhekk għamilt 2-3 u ħadd xi ħaġa tajba u tlaqt il-barra qabel ma skirt biżejjed biex issuq. Mhux 3 ijiem, 7 ijiem sħaħ. Il-Ġesu ħadd għadu ma jafu. S'issa xejn ma ġara. Ġesu ma jafu ħadd. U anka f'din l-istorja min jagħti kasu. Ommu, miktuba ommu, Ġesu, is-sefturi għax ikellimhom, u naturalment id-disċipli li ħadhom miegħu, ftit disċipli li kien beda kellu, daqshekk biss. L-oħrajn ma jindunaw b'xejn, ma jafu xejn, assolutament. Baqgħu jieħdu gost jixorbu l-inbit, daqshekk kull ma għamlu l-oħrajn. Imma fl-aħħar smajna l-San Ġwan qed jgħid li dan kien l-ewwel sinjal, kien mhux miraklu, l-ewwel sinjal. Meta hemm sinjal, is-sinjal mhuwiex importanti. Li hu importanti huwa dak li s-sinjal qiegħed jindika. Ħa nispjegalkom. Jien ngħidilkom ara. U nuppunta b'subajja. Jekk inti tibqa' tħares lejn subajja, jew subej, għax aħna l-Maltin kwaw xi jawċin jikkritikawna. Jekk jien nibqa' nħares lejn subaj, jew subej, ma tifhimx fejn qed ngħidlek biex tħares, jekk tibqa' tħares lejn suba. Imma s-suba mhux importanti, is-suba qed jgħidlek ħares lehem, in-naħa l-oħra. Dak huwa sinjal. U hekk irridu naħarsu lejn kull sinjar, kull fejqan, kull miraklu, kull xi ħaġa li tiġi preżentata fil-Vanġeli. Mhumiex huma l-importanti, imma x'qed jindikaw importanti. U dan hu dak li ħanamlu issa f'dan ir-rakkont. Mhux ser neħlu mal-ilma illi sar inbit, imma se nfittxu dettalji oħra li huma importanti. U l-ewwel dettalji li ħanejdilkom jew dettalji ħanejdilkom huwa x'hemm nieqes? X'hemm nieqes? L-arusa. Mhux hekk? Fejn l-arusa? Fejn x'hemm nieqes? L-arusa. Qasem l-arus fir-realtà. Kull ma jidħol l-arus huwa li meta daq l-inbit, l-organizer tat-tieġ, imorru jgħidlu ġibtu issa da l-inbit kemm tajjeb tant. Jkellmu, daqshekk biss ma nafu xejn iktar, ma jirrakkonta xejn fuq l-arus anqas. Mela dan it-tieġ hemm daqsejn il-koppja. Tieġ, il-koppja nieqsa x'tieġu. Sewwa? L-inbit kien nieqes. Mbagħad. L-inbit huwa l-aktar ħaġa importanti fit-tieġ. Dak iż-żmien qed nitkellmu iktar millum, l-lum ikun barra l-inbit ikun ħafna affarijiet oħrajn. Imma l-inbit l-iktar ħaġa importanti fit-tieġ. Neħħi l-inbit u m'hemmx tieġ. U t-tieġ huwa falliment totali. Jew dan l-organizer ma kienx kapaċi jikkalkula, ma kienx kapaċi jiftijem jaħseb naqra u jiċċekkja l-affarijiet. Sew, jien mhux qed nitkellem ma kienx hemm napkins. Ma kienx hemm l-inbit stess ma kienx hemm. So, isek studentni għal-pranzu tinsa s-sajjar l-ikel. Kullem ftit ordefs u l-platti prinċipali tinsieħ. Tinsa tagħmlu. Hekk nitkellmu biex tifhmu l-importanza ta' kif qed tiġi preżentat din il-ħaġa. Xi ħaġa oħra stramba ħafna f'dan ir-rakkont huwa illi dawn imbirkin 6 ġarar tal-ħaġar mimlijin bl-ilma. Kbar. Jesaw dettaljati, kbar ħafna. Kull waħda tesa' 100 jew 120 litru. Imlijhom. Jafti. Imlijhom. Kif timlijhom? Taqbad il-pipe, waħlu mal-vit, taqbad il-pipe, u timni. Fi żmien Ġesu. Min fejn ġib l-ilma? Minn ġoddar? Għandhom xi vit?
hemm xi ħaġa ġoddar. Le, ta' qed nitkellmu fuq xi ħaġa prattikament impossibbli, prattikament hija impossibbli. Ma tarax timla 700 litru ta' qed nitkellmu. Imlihom 700 litru anke bil-pipe. Ħatiħu ħafna ħin u ddum tikkummedja biex timla dan mhix ċajta. Ġerment kien ikun xogħol in-nisa jagħmlu dax-xogħol, hawnhekk għandna l-għaddejja, ma biex iġġor l-ilma tfisser li inti qbad ġarra tqila. U rext mort fejn kien hemm l-ilma. Imlejta dik ta' kienet tesa' 8 litri dil-ġarra ta' dak iż-żmien. Iġġorra fuqek tiġi u tibda timla. Biex timla 700 litru. 8 litru kull darba. Kemm ħaddu? Mhux prattika l-ħaġa, mija prattika xejn anke l-kontenitur il-tqil li tqgħod kull darba ġġorru. Is-sitt ġarar tal-ħaġar tal-ilma għal purifikazzjoni jeżistu. Imma fit-tempju. San Ġwan qed jipprova jgħid. Fit-tempju kien hemm dawn is-siġġarar kbar bl-ilma illi kienu importanti x'qabel ma tidħol fit-tempju inti trid tinħasel inkella ma tidħolx Alla li hija l-mentalità għadha sal-lum anke biex jitolbu jridu jinħasslu. Allura dal-ħaġar daw il-ġarar tal-ħaġar hekk kbar. X'qegħdin jagħmlu fit-tieġ? Kif qegħdin hemm biċċa tieġ xi ħaġa żgħir kemm kien hemm nies. Ġifieri qed nitkellmu dwar ma tagħmilx sens siġġarar daqsix li jservu t-tempju kollu u qed tagħmilha biex tidħol għat-tieġ erba' persuni ftit biex jiġu fit-tieġ. Le. Allura Ġwanni għaliex qed isemmi illi kienu fit-tieġ. Importanti s-saqsija. La qegħdin hemm Ġwanni kellu xi ħaġa f'moħħu qed ipoġġiha hemmhekk. Ħaġa oħra stramba f'xi mod huma daw il-qaddejja illi ma nafx kemm setgħu kien hemm qaddejja, imma daw mal-ewwel jobdu, mal-ewwel imorru u jimlewhom sa xfar. Kieku jien kont nibagħtu x-xejjer, mal-ewwel kont nibagħtu x-xejjer. Ma tarax. Ħaqgħod nimla dal-ġara hekk kbar. Nittama li b'dak li għad sissa, jien qed nġelkom noħoloqilkom suspett at least suspett. Noħoloqilkom suspett li tgħidu sekonda mela dix istorja hi. Dan huwa il-miraklu number 1. Ejja, ħallu nbqgħu sejħulu sinjal. Dan huwa is-sinjal number 1. Il-ġarar tat-tempju qegħdin fit-tieġ. L-arus u l-arusa għax jidħlu fl-istorja. U fuq kollox hemm nieqes l-iktar ħaġa importanti tat-tieġ l-inbit. Xi jfisser? Ifisser din l-istorja u dan huwa eżempju vera ċar għal kumplament tal-Vanġeli, din l-istorja trid taqra b'mod differenti. Ma tistax timxi u tgħid, fimt, naf x'ġara, u x'ġara, x'taf ġara. Le, mhux hekk qed ngħidu. Bardubju, mela raġunajt nikkonkludu li Ġwanni irid jgħid xi ħaġa profonda f'dan ir-rakkont illi ma jsegwix bil-mod naturali kif tifhem storja. Dan Ġesu, ifhmu x'ġara qed ngħid, dan Ġesu ma jafu ħadd. U ftit stramp ukoll dan Ġesu għax għandu ġa titfixklux. 34 sena għandna l-kalkolazzjonijiet żbaljati. Ġesu ta' 34 sena beda l-mħajja pubblika tiegħu miet ta' 37 sena, mhux 33. Illum nħossuna ċerti minna dil-biċċa. Mela danna ġa għandu 34 sena u mhux miżżewweġ. Aw xi wieħed mhux miżżewweġ li għandu fuq l-20 u mhux miżżewweġ f'Iżrael ma tarax le, ma jeżistix. Mela dan daqsxejn jew stramp. Jiġi mitlub minn mara tajdu li m'hemmx inbit, tajdu li m'hemmx ferħ, li m'hemmx festa
fit-tieġ. Issa ħanibdew mmorru x'imkien. M'hemmx festa fit-tieġ. U tajjeb nkunu nafu li fl-Iskrittura it-tieġ huwa dejjem jirrepreżenta il-patt li Alla jagħmel mal-bniedem. Jiġi diskritt bħala tieġ, il-patt tal-Alla u l-bniedem. Allura dan it-tieġ jatina x'jifhmu għal-inqas il-lut ma l-ewwel fehmu mhux bħalna, jatina x'nifhmu illi dan qed jitkellem dwar ir-relazzjoni ta' Alla mal-poplu. Il-patt ta' Alla mal-poplu. Mela jekk hekk, ġa ħammorru x'imkien ieħor, kompletament differenti. Dil-mara, sa ngħid iktar tard neġi ngħid xi ħaġa oħra fuqha. Dil-mara miktuba Ġesu, qiegħda ċara, il-mara. Aħna nsejħula Marija, Ġwanni ma jsejħilha qatt Marija. Tarbtejt issemma biss. Ma jsejħilha qatt Marija. Miktub Ġesu, so ovvja li tikkonkludi Marija, mhux ovvja mhux imkien ieħor. Din tinduna illi ir-relazzjoni ta' Alla f'muni sewsa. Ir-relazzjoni ta' Alla mal-poplu saret ilma. Dak li hu tal-istaġib mhuwiex li l-ilma sar inbit. Dak li hu tal-istaġib huwa li l-inbit sar ilma. Dak huwa l-messaġġ prinċipali ta' Ġwanni li aħna qatt ma nifhmuh jekk aħna nirrakkuntaw wow dan Ġesu kapaċi jibdel l-ilma f'inbit. Le, il-problema kbira hi illi l-inbit sar ilma. No joke. Ġifieri jonqos il-ferħ. Xi ħaġa li anke aħna nesperjenzawha. Llum tkellimt ma' ħafna teachers, kellna attività teachers bil-qiegħda ma' ħafna teachers, nisimgħuhom jirrakkuntaw dir-realtà tal-ħajja illi jisett tilfitilhom minn taħt idejhom, m'għandhom ebda kontroll tagħha. Għandna kollox, ħafna kemm li kellhom il-lut, għandna vit fid-dar. Għandna kollox, imma m'għandniex ferħ. Ħammorru għall-istorja. Hemm siġġarar li huma simbolu tal-reliġjożità ta' Iżrael. Ma tistax tidħol għal xi ħaġa reliġjuża qabel ma tinħasel. Allora din hija importanti ħafna. Din ir-reliġjożità minn inbit kif suppost kellha tkun saret ilma bla ferħ. Flok inbit tal-festa hemm l-ilma ta' tradizzjoni, ilma ta' drawwiet. Daqshekk tiġi preżentata bħal insara ta' nhar ta' Ħadd. Ħafna nsara ta' nhar ta' Ħadd. Immorru l-Knisja, mela le, u jiġu anke jqerru kultant u kull ma jgħidulek huwa ara fader ma sraqt il-ħadd, ma qtilt il-ħadd, so all right, kollox sewux. Jaq, xi dwejjaq ta' reliġjon. Di r-reliġjon tagħna. Mhux taf xejn li żgħażagħ huma l-bogħod minn dan kollu. Jekk din ir-reliġjon, jien ma rridx ikollix naqsam magħha, anzi jiġu tfal ġili anke mill-iskola u jgħiduli fader, il-ġenituri tiegħi jmorru l-Knisja. U jiġu mdejqin. Ma rridx nagħmel bħalhom. Wow. Fejn hu il-ferħ? Tafu l-numru 7 huwa numru perfett. Dawn għandna 6 ġarar. So jonqos xi ħaġa. Huma ġarar tal-ġebel, tal-ħaġar, tqal, ibsin, daqs il-ġebel. Bla toma, bla ferħ, għandna tiġ ta' dwejjaq. Il-mara hija l-mara, ħadd hemm l-oħra il-mara tinduna u tajt lil Ġesu dak li hemm nieqes dan il-ferħ.
u jibgħat il-qaddejja jmorru jġibu l-ilma u minkejja din hija assurda kif ispjegajtilkom, il-qaddejja jobdu u jimlew il-ġarar sa xfar. Dawn jirrappreżentaw dawk illi fil-Knisja u f'dak iż-żmien f'Iżrael iddejqu imma baqgħu hemm, baqgħu imorru, baqgħu jagħmlu parti minn din l-istorja. Imbagħad meta Ġesu il-esti jgħaddu l-ilma lil dak li qed joħsib il-mejda, l-organizer. Ngħidu lilhom le, l-organizer. Joħsib il-mejda. Dan ma jafx ġara. Ma jafx ġara. Di xi ħaġa kienet hekk, ħax tiġi ppreżentata, ma jafx ġara. Iduqu imur fuq l-arus jgħidlu, ejwa ħallejtu sa issa l-inbit it-tajjeb, ħallejtu għall-aħħar. U dan huwa aħna. U aħna li fl-aħħar ġieli ħafna nies, fl-aħħar tal-ħajja jibdew jiskopru ftit toma tajba. U nduru lejn l-Alla u ngħidulu fl-aħħar tajtna ferħ veru. Ma ħafna nies li jagħmlu mixja sħiħa bla sens. Mbagħad fl-aħħar jibdew jiċċaqalqu u jibdew iduru lejn Alla u jiskopru l-ferħ vera. Ħares lejn nies ta' madwarek, in-nies li tkun magħhom, in-nies li taħdem magħhom fuq ix-xogħol, il-ġirien, jidħol sal-belt, jew oħroġ il-ħadd hawn fuq is-suq. Tara mhux biss nies imdejqa, ma bċerta rabja, il-laħwa fit-triq jien naf. Il-laġeb fuq kull ħmerija, ajjat, bla sens. X'qed jiġri? Niftakar mill-affarijiet mhux hekk kienu. Ma niftakarx dejjem din ir-realtà. Dejjem irridu waħlu fl-oħrajn, l-oħrajn huma l-problema. Jien qatt ma għandix naqsam mal-problema nnifisha. Jien niftakar żmien ieħor, jien niftakar meta n-nies kienu jiġu l-Knisja u kienu jieħdu gost. Kienu jiġu l-Knisja u kienu kuntenti. Jiena niftakarha bil-kejja sempliċità ta' ma jidħlux din l-istorja, ma din hija r-realtà illi nafa. U l-ewwel sinjal li Ġesu jagħmel li huwa importanti ħafna huwa dan. Ġesu jidħol fl-istorja tal-bniedem biex ibiddel l-ilma fl-inbit, biex ibiddel id-dwejjaq ferħ. Idewwaqna inbit tajjeb. Inbit tajjeb ifisser ferħ vera. Għattilku ħan nitkellem fuq il-mara. Il-mara jekk hix Marija. Biblistiċi jitkellmu b'mod differenti fuq dar rakkont. Jew hi Marija, jew hi bint Sion, jew aħjar hija Iżrael li għajjom Ġesu. Iżrael hija il-poplu. Tiġi preżentata bħala l-om. Ħuda kif toħodha jagħmel ħafna sens. Lil Ġesu x'tajdlu jagħmel? Xejn, tajdlu biss m'hemmx ferħ. Tajdlu m'hemmx inbit, ma tajdlux jagħmel. Xejn ma tajdlu. Ovvjament ir-risposta stramma biex hekk, u din mara x'hemm bejni u bejnek, hija komuni, hija espressjoni qawwija. We are not on the same level. It will not be the same. Maħniex fl-istess ħaġa. Allora kidi jommu qed jgħidilha hekk. Hemm żewġ spjegazzjoni. X'hemm xejn x'jaqadna jiena u inti. Jgħidilha s-sija għadha ma waslitx. Il-mument fejn għandhom jiġru affarijiet mhuwiex issa hekk jippreżenta. It's not the time, mhux kronos. Hemm żewġ kelmiet bil-Grieg, mhix kronos il-ħin li l-arloġġ jimmarka, imma l-kairos. Huwa il-mument opportun. This is not the right time. Mhux il-mument opportun ta' dan. Imma dil-mara għalija taf ħaġa waħda biss. X'taf li hu importanti? Illi għandna nisimgħu dak li jgħid hu. Li m'għandix taqsam mal-inbit u mal-qaddejja, li għandha taqsam miegħi
u miegħek. Qed tajt din il-mara qiegħda tajt għamlu dak illi qed jgħidilna u mhux ħadd ieħor. Għamlu dak illi qed jgħid u. Ftakru li s'issa dan Ġesu ma għamel xejn speċjali. Jekk hija Marija din tafu, mhux hekk? Ki Marija din tafu jaħdem fl-injam. L-unika ħaġa speċjali li kien għamel s'issa forsi huma xi banketti. Kien speċjali fil-banketti, speċjalità tiegħu xi ħaġa hekk. Għattilkom ma żewwiex jidher stramp u issa ma taħsbux tgħid Alla ġie fostna għal ftit snin. Qed ngħidlilkom iktar milli naħsbu, 37 sena. Żidna 4 snin oħra. Naqra iktar milli naħsbu, okej, 37 sena. U f'dawn is-37 sena għamel 34 sena jagħmel il-banketti. Tant nistennew Alla jkun f'nofsna, jiġi hawn f'nofsna u joqgħod jilagħba tal-mastru daxxa. Marija jew Iżrael ħoduha kif tridu, tgħidlu waslet is-sija. Jekk hi Marija ifisser isma' minn issa l quddiem mela li waslet is-sija m'hemm xejn bejnietna aktar għax ħadd titlifni. Għax issa ħinata b'mod sħiħ. Jekk Iżrael tgħidlu tgħidilha is-sija waslet, ħalliha tseħħ din is-sija. Din mara tisparixxi u ma terġax tidher qabel jiġi taħt is-salib. Konklużjoni għalina. Saqsi ftit mistoqsijiet. Għandi ferħ. Għandi ftit minn dan il-ferħ. L-ilma fija irrid jinbidel. L-ilma fija irrid jinbidel. Biex il-ferħ ikun vera possibbli. L-arus, ħafna mill-biblistiċi jgħidu l-arus huwa Ġesu innifsu. Alla jew Ġesu innifsu. L-arus tiegħek huwa il-Kristu. Li dejjem jista' u jrid li l-ilma tiegħek jinbidel f'inbit. Dan, spera dan anke parti minna anke dal-eżerċizzi. Dan huwa żmien f'ħajtek fejn inti lil Alla qed tgħidlu fl-aħħar tajt niftit inbit. Bdiet il-ħajja. Fl-aħħar għandi ftit toma tajba, inbit tajjeb fil-ħajja tiegħu. Għaw min ma jduq l-inbit qatel sakemm imut. Hemm ħafna nies hemm barra li ma jduqu qatt anke jmorru knisja quddiem kuljum. Ma jduqu qatt l-inbit. That's a qafsa ta' qalb għalija. Imma jekk l-ilma tiegħek isir inbit, ixorbu tiddejjaqx tisker. Jekk l-ilma tiegħek isir inbit, jekk inti dduq il-ferħ vera, qis li dduqu sew, qis li tifraħ, tirringrazzja l-Mulej ta' din it-toma tajba illi waslet lek. Taraw fejn joħodna San Ġwan? Smajt storja, nafa l-istorja Iva nafa l-istorja. Mhix storja di. Dan huwa tagħlim profond li jgħidilna xi ħaġa ħafna iktar differenti u importanti. Minn dan huwa l-ewwel sinjal. Dan huwa l-ewwel sinjal minn hawn jibda kollox u kollox isegwi il-Vanġelu ta' San Ġwan mod partikolari, kollox isegwi fuq dan l-ewwel sinjal. Għal xiex ġi Ġesu biex lilek itik il-ferħ u l-kuntentizza. Ġesu ġi ibiddel l-ilma tan-nuqqas tal-kuntentizza tagħna fina. L-inbit jibidlu f'inbit vera. Il-kumplament tal-Vanġelu ta' San Ġwan huwa kif inti tinħeles mit-tradizzjoni, mir-reliġjożità, San Ġwan qawwi, biex tinħeles mir-reliġjon, biex int tkun kuntent vera, ferħan vera. Nistgħu nifhmu hawnhekk, hekk. Ma qed tifhmu
San Ġwan fejnu l-punt tiegħu u kif jieħu l-direzzjoni tiegħu. Nitolbok mulej li narfu din il-kelma li hija qawwija, hija sabiħa, hija profonda, qed tgħidilna ħafna iktar milli jagħtina llejla, għalhekk ħallina mulej nħallu l-kelma tiegħek tasal fuq livell ieħor fil-ħajja tagħna u tmiss fil-profond ir-realtà tal-eżistenza tagħna. Sakemm din l-eżistenza tagħna issib il-milja tagħha, issib is-sens u jkollna il-kuntentizza. Amen.